Pajjiżna jeħtieġ viżjoni fit-tul, ippjanar serju u tmexxija li tkun kapaċi tħejji lil Malta għall-isfidi tal-futur b'mod realistiku, sostenibbli u inklusiv. Hekk qal ir-rapporter tal-Assembleja tal-Partit Nazzjonalista tat-tieni Reġjun Ryan Kakija fejn enfasizza fuq l-importanza li l-futur ta' pajjiżna jrid jinbena fuq investiment serju fl-edukazzjoni, fis-saħħa, fiż-żgħażagħ u fl-anzjani, fil-waqt li jiġu mħarsa l-kultura u l-identità Maltija bħala parti essenzjali mill-proġett nazzjonali. Waqt il-Kunsill Ġenerali tal-ħadd li għadda Ryan Kakija spjega li l-Assembleja ffukat fuq l-iżvilupp ekonomiku tal-ġejjieni u li dan għandu jkun ibbażat fuq setturi ġodda u innovattivi u li joħolqu valur miżjud u impjiegi ta' kwalità fil-waqt li s-sistema edukattiva tittimxi ma' dawn ir-realtajiet ġodda sabiex tipprepara lil ġenerazzjonijiet li ġejjin b'ħiliet adegwati. Ġid diskussa wkoll l-importanza tal-ippjanar il-ħarsin tal-ambjent u l-ħolqien ta' spazji miftuħa u ħodor bħala parti mill-kwalità tal-ħajja. Infatti l-Assembleja saħqet fuq il-bżonn ta' qafas legali ċar u riformi serji fil-pjanijiet lokali biex iżvilupp isir b'mod ordnat, responsabbli u b'rispett lejn il-komunitajiet. Ryan Kakija qal ukoll il-kwistjoni tal-għoli tal-ħajja kienet punt ċentrali fid-diskussjoni b'enfasi fuq il-ħtieġa li l-politika pubblika tipproteġi lill-familji u lill-aktar vulnerabbli f'kull stadju tal-ħajja. L-Assembleja tat importanza kbira lill-governanza tajba, it-trasparenza u l-onestà fl-ippjanar tal-affarijiet pubbliċi fil-waqt li saħqet li futur b'saħħtu ma jistax jinbena mingħajr fiduċja fl-istituzzjonijiet u regoli ugwali għal kulħadd. L-Assembleja konkludiet li Malta l-qudiem titkun pajjiż li jaf fejn irid jasal u kif se jasal, pajjiż li jinvolvi lin-nies fit-teħid tad-deċiżjonijiet li jibni fiduċja fil-futur u li ħares lejn l-għada b'ottimizmu realistiku.